Komplet tiżdied il-lista ta' aġġettivi li l-kandidat ta' Simon Busuttil, Salvo Mallia, jagħti lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Ma dak kollu li qal issa żied xitan. U jekk dan mhux biżżejjed għalih Joseph Muscat huwa qar minn kankru. Jidej li ngħid li Joseph xitan huwa xitan. Ma tgħidx l-Joseph Muscat għalfejn. Imma tax xitan toħodha lura. Laqgħa xejn. U din ngħidha jien ukoll. Jien ngħid li l-arħaq qar mill-pesta. Anzi, jien ngħid li Joseph Muscat huwa qar mill-kankru. Salvo Mallia qal dan meta kien qed jiddibatti mad-deputat Silvio Xkembri. Dibattitu li fih ingħaqad ma' kandidati oħra tal-Partit Nazzjonalista li jgħidu li mhux interessati dwar il-proposti għall-elettorat. Jiena persona imma jiena diġà għattilek, ħankun onest, jiena ma qgħodx indur mal-lewża, at this stage jien aqqas biss jinteressawni. Ngħidlek. Pereżempju tal-btajjel. Ngħidlek onestament anke qabel ma tantx nagħti każ daw il-wedid. Daw ġifieri ma ninteressanix. Onestament, issa ma jinteressani xejn. Ma jinteressani xejn. L-istess ma jinteressax dwar il-proġett tat-trakka tal-karozzi. Suġġett li dwaru hemm nuqqas taqbil bejn Marlin Farrugia u Simon Busuttil, iż-żewġ mexxejja tal-koalizzjoni. Il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar it-trakka tal-karozzi. Onestament, ħanajda nerġa' ngħidha ma tinteressani assolutament xejn. U inti għandek pożizzjoni jew le personali? Jien għandi pożizzjoni. Waqt il-programm Salvo Mallia tenna dak li kien qal ftit qabel fi programm ieħor, jiġifieri li ma jagħtix każ ta' xi jgħid Simon Busuttil u li lest li jtielu ġoħalqu. Bħal kandidati oħra tal-Partit Nazzjonalista għal din l-elezzjoni ġenerali, Salvo Mallia wkoll qiegħed fiċ-ċans li jkun membru parlamentari. U bħalma l-poplu qed jitħalla fil-ama dwar il-proposti tal-Partit Nazzjonalista, fl-istess pożizzjoni qiegħed Salvo Mallia. Jien, jien, ma nifhimx.